Segretarju permanenti fiħdan il-Ministeru għal-Familja u s-Solidarjetà Soċjali, kif ukoll għandi lil Godwin Mifsud, Direttur Ġenerali tal-Economic Policy Department, Lodwa Tajba. Lodwa Tajba lilek. Mela, il-bieraħ il-budget li kien preżentat kellu tema budget soċjali f'pajjiż illi qed jasal f'pajjiż fejn il-ġid qiegħed jasal għand kulħadd. Dawk li qegħdin fil-faxxa t'isfel, partikolarment anke kif qalu il-ġurnali dalgħodu qegħdin jintlaħqu, qegħdin jiġu indirizzati. Forsi li ma huma l-miżuri, Mark, li waslu biex il-Gvern kien kapaċi li jwettaq dan il-budget f'dan il-mument? Matul l-aħħar xhur naturalment, aħna bħala Ministeru għall-Familja konna qegħdin nagħmlu l-analiżi tagħna dwar lim kienu dawk il-setturi fis-soċjetà tagħna illi kienu għadhom biex jintlaħqu biżżejjed bil-budgets illi għaddew fl-aħħar 3-4 snin. Irridu niftakru illi u ntqal kumment tajjeb ħafna waqt l-analiżi tal-ġurnali li dan il-budget ma tistax taraħ in isolation, imma trid taraħ f'kuntest tal-budgets ta' qablu għax huwa sensiela ta' budgets li huma naturalment ibbażati fuq il-pjan tal-Gvern. U allura wieħed anke jekk forsi iħares lejn x'kien qed jintqal qabel il-budget, jiena nidentifika qisu 5-6 toqsma tajjeb illi il-Gvern il-bieraħ rid jindirizza fis-soċjetà tagħna. Naturalment tibqa' illi jkun hemm dħul adekwat għall-pensjonanti, ovvjament il-ħaddiema bidħul baxx, għandek ukoll il-housing illi matul l-aħħar snin saret problema, ġifieri mhux dawn l-aħħar 3 snin imma ilha tikber il-problema tal-housing. Naturalment imbagħad għandek il-persuni b'diżabilità li jibqgħu punt fokali fil-politika tal-Ministeru tagħna. Għandek ukoll l-anzjani li jkunu qegħdin xi ħadd qed idur bihom fid-djar tagħhom. Tajjeb, u naturalment imbagħad għandek ukoll dawk il-faxxa ta' taħt illi jew għax ikunu bl-età jew inkella għax ikunu morda illi naturalment l-inċentivi li ddaħlu fl-aħħar snin biex dak li jkun jaqta' mid-dipendenza fuq il-benefiċċji soċjali jidħol fid-djar tax-xogħol, eċetera, dawn ma jkunux jistgħu jaħduhom minħabba s-sitwazzjoni partikolari tagħhom. Jiena nemmen illi bil-pakkett li ġie ppreżentat il-bieraħ fil-budget dawn l-oqsma tant vulnerabbli fis-soċjetà tagħna naħseb illi innexxielna nolqtuhom kollha, ġifieri u dan huwa ovvjament ta' sodisfazzjon kbira lina bħala Ministeru il għaliex issa nibdew nimplementaw dawn il-ħafna miżuri li daħlu fil-budget il-bieraħ. Godwin, xtaqt indur lejk, dan mhuwiex budget f'iżolament, iżda huwa tkomplija fuq oħrajn preċedenti kif qiegħed jgħid Mark kif edna wkoll aħna dalgħodu. Oħrajn preċedenti kienu jisħqu illi ikun budget that makes work pay. Dan qiegħed jindirizza huwa aktar budget soċjali jew ukoll qiegħed jara li it makes work pay? Grazzi tal-mistoqsija. Fil-fatt naħseb tajb li wieħed jinnota li l-bażi ta' kull budget huwa tkabbir ekonomiku. Mingħajr tkabbir ekonomiku l-ebda programm ta' gvern ma jkun sostenibbli, speċjalment għal pajjiż bħal Malta li hija ekonomija miftuħa allura suġġetta għal dak li kien tiġi fid-dinja internazzjonali. Fil-fatt, meta wieħed iħares lej il-programm tal-gvern fl-aħħar sentejn tlieta, kien hemm numru ta' miżuri li kif qed inti kienu intenzjonati to make work pay. Allura kellek miżuri bħal childcare li jingħata, tapering tal-benefiċċji, youth guarantee, introduzzjoni tal-work benefit, u daw kienu il-koll miżuri li skop taw kelli jgħinu sabiex jinċetifgħu nies li jew ma kienux jaħdmu jew kienu qiegħda biex jidħlu jaħdmu. Uħud minnhom fil-fatt il-bieraħ rajnihom qed jiġu estiżi bħall-work benefit. U dak kien importanti wkoll biex jitlaħqu riżultati importanti fis-suq tax-xogħol. Ma dan wieħed iżid ukoll riformi strutturali li wkoll għenu sabiex jiżdied it-tkabbir potenzjali tal-ekonomija. Issa li ġara f'dan il-budget kien li l-Gvern ma marx lura minn dan. Anzi, meta rikonoxxa li hemm tkabbir ekonomiku u ambjent li qed jiffaċilita sabiex jiġu introdotti miżuri, daħlu miżuri soċjali li wkoll qed jgħinu biex persuna wkoll tkompli taħdem. Allura kif anke qed tiddiskrivi Mark, numru minn dawn il-miżuri huma wkoll conditional on working. So ma kienx il-każ li kien hemm reversal fuq id-direzzjoni ta' policy, però kien hemm policies li qed jgħinu u qed jikkumplementaw.
Fil-fatt, miżura li żgur spikkat il-bieraħ kienet iż-żieda tieni sena konsekuttiva fi kwart ta' seklu fil-pensjonijiet. Dwar dan xtaqt nisma' parti mid-diskors tal-Ministru għall-Finanzi Edward Scicluna minn Soundbite Soundclip 3 illi titkellem dwar il-pensjonijiet. Nisimgħu eżatt x'qal. Min Jannar li ġej se nkunu qed nagħtu żieda oħra ta' 4 euro fil-ġimgħa jew 208 euro fis-sena. Iż-żieda se titħallas prorata wkoll min għandu pensjoni tiegħu ftit ogħla mill-pensjoni minima. Iż-żieda mħabbra se titħallas ukoll lill-pensjonanti miż-żewġin li jieħdu l-pensjoni tal-età. Minn dan il-miżura se jibbenefikaw madwar 2500 pensjonant miż-żewġin. Ħelsien mit-taxxa fuq il-pensjonijiet. Dan il-budget qed iddaħħal riforma oħra kbira għax qed ngħidu li pensjonanti li għandhom aktar minn 61 sena mhumiex se jibqgħu iħallsu income tax fuq pensjoni. Nilqakom lura magħna fl-istudio Mark. Kemm kien dan verament iż-żmien adattat li l-anomaliji tal-passat anke l-fatt li l-miżura ta' żieda fil-pensjonijiet qatt ma saret, kemm kien iż-żmien adattat li titwettaq issa u kemm tgħinhom verament l-anzjani? Jien naħseb li tajjeb nitkellmu naqra fuq il-pakkett ta' miżuri intenzjonati għal pensjonanti. Godwin huwa ekonomista u anka parti mill-grupp ta' strateġija għal pensjonijiet u ċertament li jaqbel ma' dak li qed ngħid. Huwa vitali ħafna illi wieħed iżomm bilanċ ġifieri fil-waqt illi jifhem illi hemm ċertu bżonn illi jola il-livell tal-għejxien ta' ċertu pensjonanti. Pero dan mhux neċessarjament irid isir billi tiżdied direttament il-pensjoni. Naħseb li l-bieraħ il-pakkett li preżentajna kien jistabbilixxi bilanċ importanti. Bilanċ bejn illi iva jolew il-pensjonijiet ta' dawk li verament qegħdin taħt. U l-bieraħ fil-fatt iż-żieda ta' 4 euro lil pensjonanti miż-żewġin li qegħdin bil-pensjoni minima jew bil-pensjoni tal-età huwa apparti żieda tal-li tal-ħajja. ġifieri daw effettivament ħadu żieda ta' 5 euro 75 ċenteżmu fil-ġimgħa. Però mbagħad il-pensjonanti l-oħrajn li għandhom pensjoni ogħla mill-pensjoni minima imma għandhom dħul li huwa inqas minn dak id-dħul li huwa tax-xabli u allura mhux ħajintlaqtu bil-miżura tar-roħs fit-taxxa li tħabbret il-bieraħ. Dawk ħajkunu indirizzati bir-riforma li tħabbret fl-għajnuna supplementari. Dan huwa benefiċċju importanti fl-opinjoni tiegħi għaliex dan il-benefiċċju jagħti dħul addizzjonali għalhekk l-għajnuna supplementari jissejjaħ. Mela jingħata dħul supplementari fuq il-pensjoni lil dawk li għandhom dħul baxx u nista' ngħid kważi llum anke medju għaliex fir-riforma li tħabbret il-bieraħ fl-għajnuna supplementari għal miż-żewġin is-ceiling illi qabel kien 11,000 euro bejn wieħed u ieħor. Issa ħajettella l-13,000. Għal-min biex nispjegaw sew. Jissu threshold? Il-threshold, ġifieri qabel koppji miż-żewġin li dħul tagħhom kien jaqbes 11,000 euro ma kienux jieħdu din l-għajnuna supplementari. Il-bieraħ dan il-threshold ittella għal 13,000. Mela allura dawk il-pensjonanti kollha illi dħul tagħhom huwa bejn 11,000 u 13,000, il-bieraħ bil-miżura li tħabbret minn Jannar li ġej ħajkunu intitolati issa għal dan il-benefiċċju addizzjonali. Però dawk li kienu diġà qed jirċievu din l-għajnuna minħabba li dħul tagħhom kien inqas minn 11,000, xorta ħajkollhom żieda tajjeb apparti żieda tal-ħajja fil-pensjoni tagħhom f'dan il-benefiċċju li kienu qed jirċievu. Ġifieri jekk wieħed iħares lejn iż-żidiet li ħajkunu qed jieħdu l-pensjonanti dawn iż-żidiet ivarjaw bejn wieħed u ieħor bejn 4-5 euro fil-ġimgħa għal kważi 10 euro fil-ġimgħa għal dawk li qegħdin bil-pensjoni minima. Illi naħseb illi hija għajnuna importanti u għajnuna tajba ħafna għal ħafna pensjonanti. Naturalment mhux il-pensjonanti kollha ħajgawdu minna din l-għajnuna. Illa għaliex jista' jkun illi ekku ħajkollok bejn wieħed u ieħor isu 11,000 koppja allura jiġu 22,000 persuna u għandek ukoll. Illa għaliex il-bieraħ il-gvern ħabbar ukoll illi ż-żieda minima illi xi ħadd bil-paga minima tajjeb li jaħdem huwa bil-paga minima, iż-żieda minima li dan jieħu tkun ta' 4 euro li ma ntqalitx il-bieraħ li huma netti. Ġifieri l-4 euro huma netti fil-ġimgħa għal dawk illi jaħdmu bil-paga minima.
U din saret ukoll permezz ta' tibdil li tħabbar fl-għajnuna supplementari biex kun tista' tindirizza wkoll din il-xewqa li kellu l-gvern. Godwin, xtaqt insaqsik fuq il-pensjoni tal-wens. Fil-fatt, miżura minnhom kienet illi il-pensjoni tal-wens għal min jħossib li l-ġenituri tiegħu li jkunu anzjani mhux ser tkun means tested. Forsi nistgħu nispjegaw ftit x'jiġifieri means tested? Il-means testing huwa bażikament huwa mekkaniżmu li l-iskop tiegħu huwa li jagħti l-benefiċċju lil dawk li jaqgħu taħt ċertu dħul bażikament. Ġifri kif ser tkun qed taffettwa din? Il-fatt li ma jkunux means tested. L-effett tagħha huwa kif Mark jista' jkonferma huwa li ħadd tifrex iktar il-numru ta' benefiċjarji li jistgħu jirċievu dan il-benefiċċju. Ekku, ġifieri aħna meta konna qegħdin naħsbu kif nistgħu nirriformaw il-pensjoni tal-wens għax tajjeb li forsi nispjegaw il-pensjoni tal-wens, il-kriterji tagħha sal-lum huma stringenti ħafna. Li bażikament apparti li għandek il-means test, ġifieri li jsirlek test kif qed jgħid tajjeb Godwin ta' dħul u tal-assi li għandek u jekk inti taqbes it-threshold li konna qed insemmu qabel naturalment huwa differenti f'dal-każ ma tikkwalifikax. Jekk tikkwalifika mill-means test biex inti tieħu l-pensjoni tal-wens, l-anzjan jew l-anzjan qed iddur biha trid tkun prattikament jew ġo sodda jew ġo wheelchair. Ġifieri daqshekk kienet hija stringenti llum il-pensjoni tal-wens. U aħna ħassejna li f'kuntest fejn il-demografija ta' pajjiżna kulħadd jafa fejn fortunatament kulħadd qed jgħix iktar. Imma naturalment din iġġib magħha problemi ta' anzjanità. Edna isma' ma dix qed tagħmel sens daw il-parametri m'għadhomx qed jagħmlu sens fid-dinja li qed ngħixu llum u rridu naraw kif nistgħu nirriformawha biex nolqtu aktar persuni li jkunu qegħdin iduru bl-anzjani tagħhom fid-djarhom u allura anka nilħu l-iskop lan li għandu l-gvern li kemm jista' jkun il-pajjiż li kemm jista' jkun iżomm l-anzjani jgħixu fil-komunità, imma biex nagħmlu dan ridna naħsbu b'mod daqsxejn differenti, ġifieri u allura ħsibna b'metodu li jintuża anka ġifieri medikament biex wieħed jassessja il-bżonn fiżiku ta' anzjan jew anzjana tajjeb dik li hija dipendenza u għal dawk li jkunu dipendenti ħafna tajjeb fuq għajnuna, il-gvern qed jgħid isma' jiena nista' naffordja illi nagħti benefiċċju li huwa ogħla minn dak li qed nagħti llum. Tajjeb ġifieri b'madwar 35 euro fil-ġimgħa iktar minn dak li qed jagħti llum. U nista' nkantih mingħajr means test għaliex effettivament jekk jiena nagħti l-mezz lill-anzjan biex forsi jekk għandu l-bintu l-ibnu xi ħadd li jiġi minnu jdur bih ġo daru, il-gvern qed jiffranka ħanajtek post minn xi jew minn San Vincenzo jew minn xi istruzzjoni oħra tal-anzjani. Miżura oħra simili li forsi il-gvern bija jkun qiegħed jiffranka din il-biċċa tax-xogħol biex ngħidu hekk hija dik ta' 300 euro għal min ikollu l fuq minn 75 sena u xekk u jibqa' fid-dar tiegħu biex ngħidu hekk. Din kienet ukoll is-sena l-oħra jekk m'iniex sejra żball. Dik issa ilha għal numru ta' snin, ġifieri inizjalment kienet iddaħlet sa 80 sena, ġifieri min kellu 80 sena jew aktar, u mbagħad niżlet għal 78 sena, u mbagħad effettivament fl-2013 tniżlet għal 75 sena. U baqgħet hekk u l-gvern naturalment il-bieraħ ikkonferma li dik lotja ħatarġa' tingħata lil kull anzjan illi għandu 75 sena jew aktar u għadu jgħix ġo daru. Jiġifieri jekk għandek koppja miż-żewġej pereżempju jew koppja li jgħixu ġo l-istess dar, tajjeb il fuq minn 75 sena dik qed titkellem fuq 600 euro għal dik il-koppja. X'naqt nitkellem ftit miegħek Godwin dwar il-miżuri marbuta mal-kiri, il-fatt li rdoppja s-sussidju u anke rdoppjaw dawk li jibbenefikaw mis-sussidju. Kemm taħseb illi inti bħala ekonomista illi kienet bżonn juża li jkun inċentivat min jikri fit-tul f'pajjiżna? Kif nafu f'pajjiżna fl-aħħar snin kien hemm żiediet qawwi ferrati tal-kirijiet. Kien żvilupp ekonomiku li wassal dan fil-fatt wieħed innota li il-migrazzjoni nu taħdem barra li kena f'Malta kellu benefiċċji għall-ekonomija, x'kompli tikber l-ekonomija, però fl-istess ħin da wassal ukoll biex żiedet domanda għall-kiri u wassal biex ovvjament ċertu faxxi tas-soċjetà qed ikollhom diffikultà biex jaċċessaw is-suq tal-kiri. F'dan kuntest hija responsabilità tal-Istat li joffri xi forma ta' għajnuna
lil min ma jsibx ruħu f'pożizzjoni li jaċċessa s-suq b'mod ħieles. U fil-fatt dal-miżuri naħseb li kienu intenzjonati sabiex jgħinu lil-koppji jew kella persuni singoli li jikru fis-settur privat sabiex ikunu f'pożizzjoni li jaslu sabiex jikru f'post deċenti bażikament. Sabiex nikkonkludu din il-parti, mira ambizjuża li semmit f'dan il-budget hija li dawk it-tfal li jgħixu f'familji illi huma fi spazju ta' 3 snin, dawk it-tfal taħt is-16 il-sena ma jesperjenzawx il-faqar fi żmien 3 snin oħra. Forsi taħseb li hija naqra ambizjuża wis? Mhijiex faċli però mhijiex impossibbli fis-sens illi ħafna drabi aħna ninsew illi persuni li jkollhom pereżempju jew il-paga minima jew ikollhom paga li tkun baxxa, relattivament baxxa, ma jkunux qegħdin jgħixu biss dik il-paga. Imma hemm numru ta' benefiċċji oħrajn li l-familja jkollha dritt għalihom. Ġifier għandek iċ-children's allowance, għandek l-in-work benefit, tajjeb u għandek jista' jkun li għandek benefiċċji oħrajn skont il-kundizzjoni tal-familja tiegħek. Issa l-gvern li qed jgħid huwa isma' jiena fuq 3 snin, meta not kollox flimkien, il-paga, tajjeb, il-benefiċċji l-oħrajn li qed insemmu, jiena nixtieq li nilħaq il-mira illi fejn għandek familji li jaħdmu, tajjeb ġifieri li għandek at least wieħed mill-ġenituri jaħdem, possibilment it-tnej, dawn il-familji jkollhom dħul adekwat biżżejjed bejn il-paga tax-xogħol u l-benefiċċji l-oħrajn illi dik il-familja ma tkunx qiegħda tgħix f'riskju ta' faqar, ġifieri. U dan huwa lan tal-gvern li fuq perjodu ta' 3 snin jilħaq dik il-mira. Kif qed mhijiex mira faċli naturalment, però mhijiex mira laqqas impossibbli, ġifieri jekk l-affarijiet isiru biħsieb